Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Wenzu, Ġanna u l-familjari. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għal dan il-misteru hekk għaddejs. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, issa li rjisqa' il-festa ta' twelid ta' ibnek bħala bniedem, aħna għaddejja tiegħek bla ma jistħoq ilna nitolbuk li jħenna lina il-verb tiegħek li joġbu jsir bniedem minn Marija Verġni u għammar fostna. Ġesu Kristu Sidna li ju Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għarim il-ktib tal-profeta Malakija. Dan jgħid il-mulej Alla, araw, jiena se nibgħat il-messaġġier tiegħi biex iħejji it-triq qudiemi u minnu fih jidħol fit-tempju tiegħu is-sit li jintom qegħdin tfittxu u l-anġlu tal-patt li jintom tixtiequ, araw, ġej, jgħid il-mulej tal-eżerċti. Imma min se jissapporti l-jum tal-miġja tiegħu u min hu li se jieqaf meta jidher. Għax hu bħan-nar ta' wieħed li jsaffi u bħas-sapun tal-ħassila u joqgħod isaffi u jnaddaf fil-fidda u jnaddaf l-uliet Levi u jsaffihom bħad-debb u l-fidda u huma jsiru għall-mulej nies li jagħmlu l-offerta bis-sewwa u tibda toġbu lill-mulej l-offerta ta' Ġuda u ta' Ġerusalemm bħal dari bħal fis-snin li mgħoddija. Ara, jiena nibatilkom l-Elija l-profeta qabel ma jasal jum il-mulej u jum il-biża u jdawwar qalb il-missirijiet lejn l-uliet u qalb l-uliet lejn missirijiethom li ma niġix naħbat għall-art u nħallija tinqered. Il-kelma tal-mulej. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Triqat tek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Tajjeb u sewwa il-mulej, għalhekk juri triqtu lil-ħatja, imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Il-modijiet tal-mulej kollhom tieba u fedeltà għal min iħares il-patt u l-liġijiet tiegħu. Mitħla l-mulej ta' dawk li jibżgħu minnu lilhom jarraf il-patt tiegħu. Erfgħu raskom għax il-fidwa tagħkom hi fil-qrib. Alleluja, alleluja, alleluja. O Immanuel, Sultan tagħna li tajtna liġi, ejja u salvana mulej Alla tagħna. Alleluja, alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien, Eliżabetta qal ilha żmien biex teħles u kellha tifel. Il-ġirien u qrabata semgħu li l-mulej wera ħniena kbira magħha
u marru jifirħu magħha. Meta imbagħad fit-8 jum ġew biex jagħmlu ċ-ċirkonċiżjoni li t-tifel rridu jsemmuh Zakkarija l-missieru. Imma qabżet ommu u qalet le, iżda Ġwanni ikun jismu. Qalula ma hemm ħadd li jismu hekk fost rabatek. Imbagħad bdew jistaqsu bis-sinjali lill-missieru x'ried isemmih u talabhom xi ħaġa fuq ix jikteb u kiteb hekk: ismu huwa Ġwanni. U kulħadd baqa' mistaġeb. Dak il-ħin stess Zakkarija infetaħlu fommu, il-sienu inħall u beda jitkellem u jfaħħar lill-Alla. U l-ġirien tagħhom il-koll qabadhom biża' u bdew ixandru dawn il-ġrajiet kollha mal-għoljiet tal-Ludija u kull min kien jismagħhom kien iżommhom f'qalbu u jgħid mela x'għad ikun dan it-tifel. U tassew id il-mulej kienet miegħu. Il-kelma tal-mulej. Illum eżies fil-liturġija tagħna għandna żewġ ismijiet. L-isem ta' Ġwanni, dak li kellu iħabbar il-miġja ta' Kristu, tas-Salvatur, u l-isem Immanuel li qrajnieh fl-aħħar antifona maġġuri ta' dawn is-7 ijiem li kienet hawnhekk nużawha fil-versett ta' qabel l-Evanġelju. O Immanuel, Sultan tagħna. Nixtieq ngħid kelma żgħira hekk fuq dawn l-antifoni, dawn il-versetti. Huma 7. Ilna naqraw waħda differenti kull jum mi-17 ta' Diċembru. Interessanti li dawn xinnaqdu, l-ewwel ħaġa dawn inkitbu bil-Latin, u għalhekk xinnaqbdu l-ewwel ittra ta' kull antifona ta' dawn is-7 antifoni u naqrawha bil-maqlub. Ġifieri għandek fenna fien o Clavis, Clavis David, o Rex, o Immanuel. Naqbdu dawn l-ittri jifformaw żewġ kelmiet, però rridu naqrawhom minn wara, ġifieri millum sa 17. U jifforma l-kelma Latina, żewġ kelmiet Latini, cras ero. Xi tfisser din il-kelma? Il-kelma cras tfisser għada, ero inkun. F'kelma waħda dawn is-7 antifoni qegħdin jgħidulna għada inkun, inkun għada. Jew aħjar biex niftehmu aħjar anke bil-Malti, niġi għada. U min ġej għada eżies? L-24 ta' Diċembru nitlu mill-ewwel fis-sollennità tal-Miliet. Għada iva sejjer jiġi dak li jismu huwa Emmanuel, Alla magħna. Bir-raġun għalhekk il-Vanġelu tal-lum eżies jatina lil Zakkarija li jinfetaħ fommu. U jinfetaħ fommu għax issa wara dik il-prova fin-nuqqas tal-fidi tiegħu, fil-fraġilità tiegħu, huwa emmen il-rieda ta' Alla, emmen il-kelma ta' Alla. U għalhekk qalbu reġgħet imtliet balla. U aħna ngħidu il-bniedem minn dak li għandu jagħtik.
il-bniedem, il-fom jitkellem skont dak li hemm fil-qalb. Il-qalb ta' Zakkarija eżies hija ġbija tiegħi u tiegħek. Li wara li nintebħu bil-fraġilità tagħna, bid-dubji tagħna, bin-nuqqas ta' fidi tagħna, imma meta aħna nirrikonċiljaw ruħna ma' Alla, allura qalbna mill-ġdid terġa' timtela balla. U minn fomna joħroġ biss kliem ta' tifħir lil Alla. Il-Vanġelu jispiċċa xin jgħidilna li n-nies baqgħet mistaġba xin kienet tisma' dawn il-kelmiet, jgħid u tassew id il-mulej kienet miegħu. Aħna nistgħu ngħiduha din il-frażi u napplikawha għalina. Tassew Immanuel il-mulej huwa magħna. Dan huwa il-miliet. Għalhekk il-miliet iġib il-ferħ, mhumiex ir-rigali li jġibu l-ferħ, mhuwiex it-tiżjien li jġib il-ferħ, kollox irid ikun, imma dak jispiċċa. Imma min f'qalbu iġorr il-preżenza ta' Alla, allura ħajkun bniedem mimli bil-għena, bniedem mimli bil-ferħ. Hekk f'din il-ġimgħa ta' qabel il-miliet rajna żewġ kantiċi sbieħ. Il-kantiku ta' Zakkarija, Zakkarija jfaħħar lil Alla u il-Magnificat, il-kantiku ta' Marija. Issa jonqos il-kantiku tiegħi u tiegħek eżies. U dan inkunu kapaċi nagħmluh biss jekk aħna mimlijin balla. Ħuti eżies jew b'umiltà nitolbu lil Alla l-Missierna li wera magħna l-ħniena tiegħu meta bagħat lil Ġwanni l-Battista biex iħejji t-triq għal miġja ta' Ibnu Ġesu. Nitolbu u ngħidu flimkien, uri lilna mulej il-ħniena tiegħek, uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Għas-saċerdoti biex bħala ministri tar-rikonċiljazzjoni bejnek u bejn il-bniedem ikunu messaġġiera tal-ħniena u maħfra nitolbu. Uri lilna mulej il-ħniena tiegħek. Għal dawk il-bnedmin li ma jridux jilqgħu il-verità tal-Evanġelju biex jarfu lil ibnek Ġesu bħala l-feddej kif ħabbru il-Battista nitolbu. Għall-anzjani u l-morda tagħna li huma weħidhom biex isibu appoġġ u għajnuna mill-qraba u l-ġirien tagħhom nitolbu. Għalina l-kol miġburin fit-tempju qaddis ta' Alla biex bħal Zakkarija aħna wkoll inħollu fomna u nfaħru il-mulej għall-leġubijiet li jew jagħmel magħna ta' kuljum nitolbu. Mulej Alla tagħna, birek il-poplu tiegħek biex ikun jista' jaraf bil-ferħ il-miġja ta' dak li ħabbar Ġwanni l-Battista, Kristu Ġesu Siedna, li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. In hei ut real Messia, in
Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-qamulej bħala tpattija sħiħa din l-offerta li bija natuk qima perfetta biex niġġelebraw b'fehma safja it-twelid tal-feddej tagħna fid-dinja bi Kristus Jedna. Il-mulej magħkom. Nerfu lubna il-fuq. Nizzuħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bi Kristus Jedna. Lilu ħabbru il-profeti kollha fix-xandir tagħhom, l-om verġni stennietu bl-akbar għożża, Ġwanni ħabbru b'tifħir meta qorob u urieħ meta wasal. U qiegħed jagħtina li bil-ferħ nitħejjew għall-misteru ta' twelid tiegħu biex isibna nisru u nitolbu u nitennew fit-tifħir tiegħu. Għalhekk mal-anġlu l-arkanġli, mal-qtajja kollha tas-sema, aħna ntennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda: Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewwiet. Qaddejs ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li xxirret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċa tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċo kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom mal-Alla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu
kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi la tħariex lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jint trid fija, jint li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Iżdej kelma waħda. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal-ħajja ta' dejjem. Amen.
Nitolbu. Issa li tqarbilna bl-ikel tas-sema fil-ħnina tiegħek mulej għatina biex bl-imsibaħ mixowla f'idejna nistennew u nilqgħu kif jixraq lill-ibnek il-għażiż li ġej fostna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Fakkarkom fil-ħinijiet għal ċelebrazzjonijiet tal-lejl tal-miliet għad il-sibt ikun hawn il-qoddisa tas-6:30 li tkun il-qoddisa tal-fġili. Imbagħad il-qoddisa tal-lejl tal-miliet tkun fil-11:30, mhux f'nofs il-lejl, fil-11:30. Imbagħad il-qoddies tal-ġurnata tal-miliet ikun bħal dak ta' nhar ta' Ħadd. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kijjew nofru dawn it-tliet avvamarijiet għal-morda tagħna biex isibu anke f'dawn il-ġranet. Il-farħut minnhom ikunu ġranet anke bsin biex ikun hemm persuni li imorru jżuruhom. Kif ukoll niftakru fl-emigranti tagħna. U għalhekk ejjew nofru dawn it-tliet avvamarijiet għall-bżonnijiet tagħhom. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.